Malta Għawdex, nsellem il-lawċin, daw kolla li huma parti minn din ix-xirka u minn din il-komunità River of Love Għawdex, u daw kolla li wkoll Maltin mifruxa madwar postijiet differenti fl-Ewropa u anka fid-dinja. Nirringrazzjawkom li tisseguna l-lejla u nemmen li dal-messaġġ ħajkun ta' inkoraġġiment u ħajġib ċertu dawl fuq dan is-suġġett partikolari. Ejja nitolbu fl-imkien. Kulħadd jitlob minn qalbek u anka jitolbu għalija biex jien nitkellem xejn inqas u xejn iktar minn dak li l-mulej għandu għalina. Amen. Mr. Qaddis, nirringrazzjawk illum ta' dan il-privileġġ li inti qiegħed tagħtina biex aħna nxandru l-kelma qaddisa tiegħek mulej. Nitolbuk tkellem minn fom il-pastor, tkellem minn fommi mulej u tkellem minn fom l-Ispiritu Santu b'mod speċjali mulej Ġesu. Halleluja. U rċivi glorja, tifħir u nur. Norbtu kull xkiel, kull forma ta' gideb tal-għadu mulej qaddis. Għatina l-erf tal-Ispiritu Santu biex aħna nifmu ega għal darboħra il-misteri tal-kelma qaddisa tiegħek mulej. Bil-qalb tal-la, bil-erf tal-la. Fissem Ġesu Kristu. U naf li għatu għad iktar ma nerġaw nkunu l-istess iktar. Amen. Waħda mill-affarijiet li fi kważi fi 30 sena kristjanizmu li jinni nimxi mal-mulej u nagħti glorja l-Alla qatt ma ħares lura hija li nsib bosta kristjani qed nitkellem għal nies issa ħanitkellem b'mod wiesa'. Kristjani dawk li anke tal-isem. Jiġifieri Jeżus f'kull kamp. U saħansitra kristjani li wkoll iħobbu lill-Alla u għandhom relazzjoni mal-mulej jaqraw il-Bibja, qisu bħal li bosta kristjani ma jafux eżatt x'jaqbdu jagħmlu meta jiġi biex jiddefendu lilhom infushom. Għandi niddefendi li nnifsi bħala Kristjan. Xtajt il-Bibja? X'jgħid Ġesu? X'jgħidilna il-kelma tal-Alla minn Ġenesi sal-Apokalissi? Waħda mill-affarijiet li forsi xi kultant anke jiena kont naħseb qabel imma żgur m'għadniex naħseb hekk. Qabel ma kont naqra l-Bibja u nistudja, kont naħseb li Alla tat-Testament tal-Qadim huwa differenti minn Alla tat-Testament il-Ġdid. Kemm minnkom kontu taħsbu hekk? Sewwa? Mhuwiex differenti huwa l-istess eżatt. U ħafna jibżaw jaqraw it-Testament il-Qadim għaliex forsi kellna l-impressjoni li Alla tal-Testament il-Qadim huwa ħarex tal-biża' u Testament il-Ġdid is-softenja naqra. Imma Alla baqa l-istess. Mbagħad għandek min jikollu konflitt rigward ta' maħna għandna taħt il-Testament il-Qadim jew maħniex taħt il-Testament il-Qadim. Aħna għadna taħt il-Testament il-Qadim, aħna m'għadniex taħt il-liġi li hija deskritta u msemmija fit-Testament il-Qadim. Qed tifhmu d-differenza? Meta aħna ngħidu aħna m'għadniex taħt il-Testament il-Qadim, jiena ħanifmek. Imma jekk ngħidha b'mod ġenerali, ħafna mhux ħajfmuk u ħajaħsbuk li issa taqrax it-Testament il-Qadim tmissux. Hemm ħafna prinċipji tat-Testament il-Qadim, infatti ħafna mill-liġijiet li għadhom aħna noperaw fuqhom anke llum il-ġurnata fil-pajjiż huma deskritti u huma meħuda mit-Testament il-Qadim. Kontu tafu din intom? Fuq iż-żwiġijiet, fuq l-indafa, fuq protezzjoni ta' familja, taf li ħafna mill-dom ġew mit-Testament il-Qadim. Meta aħna ma ngħidu maħniex taħt it-Testament il-Qadim, speċifikament fisser li aħna maħniex taħt il-liġi ta' Mosè. Amen? It-Testament il-Qadim mhux il-liġi ta' Mosè hemm biss, hemm ħafna affarijiet. Għadna sal-lum naqraw is-Salmi, għadna sal-lum nħarsu lejn Ġenesi għal forma tal-familja li Alla ħala Alla. Amen? Imma aħna m'għadniex taħt il-liġi rigward li l-ikel illum tista' tikol li trid. Tista' tiklu l-ħanżir, ġast tikolx bħal ħanżir. Sewwa? Tista' tikol l-arzelli u x-Seychelles, imma ftakar
li tikkol ta' ġewwa mhux ta' barra, ta' barra jibes. Allura, ċertu affarijiet dawk ma kienux liġijiet għalina. Issa mhux qed ngħidlek għaliex inti tista' tikol ħanżir daqshekk sar healthy, imma m'għadux dnub. Amen? Allura issa meta jiena nħares lejn Alla biex jekk inti tittefhem vera l-Alla nemmen jien. One trid tħares lejn il-Bibja b'mod sħiħ. Ma tistax taqbad ħaġa waħda barra mill-kuntest ta' Bibja. U tu tittara il-Bibja minn punto di vista ta' Kristu. Għax Kristu huwa l-qofol. Kristu jġib il-kompletezza u r-revelazzjoni sħiħa. Amen? Issa, fejn aħna niġu għal Kristjani, jekk inti tħares kif kienu jaġixxu il-Lut u kif jaġixxu il-Kristjani, tibda tgħid ftit il-Lut kienu jaġixxu differenti. Kristjani għaliex jaġixxu hekk. Aħna maħniex Lut, imma l-fidi tagħna hija Ġudaika. We are not Jews, but our faith is a Jewish faith. U għalkemm Alla huwa tan-nazzjonijiet kollha, but he is revealed as a Jewish God. Issa, mhux qed ngħidlek li Alla għax Alla jitkellem il-lingwi kollha. Però xaġa interessanti meta dar il-Pawlu qallu kelmu bil-ludi. Issa wis pablek jekellem lilek u tkellmek bil-ludi mhux tifhmu kelma. Allura jaf li inti tifhem il-Malti ħajkellmek bil-Malti. Sakemm ma jtikx interpretazzjoni. Alla jista' jagħmel kollox u dak jista' jagħmlu wkoll. Però qabel meta inti tibda tistudja suġġett u dan huwa suġġett interessanti u kollu naqħsib fih, allura għalhekk titlob il-Alla biex jagħtik klerf għaliex hemm postijiet fil-Bibja fejn Alla jgħid mod fuq dan is-suġġett u f'postijiet oħra qisu mhux neċessarjament qisu qed jgħid differenti. Allura inti bħalma aħna dejjem nagħmlu, kull min jistudja l-Bibja dejjem iridu nżommu erba' prinċipji. One, min qed jitkellem, dawn huma l-prinċipji tal-interpretazzjoni. Min qed jitkellem? Tieni, x'inhu s-suġġett? It-tielet, li ma nies qed jiġu interessati u erba' x'inhu l-kuntest. Dawk huma prinċipali ma jitbidlu għall-ebda denominazzjoni kristjana. Amen? Mbagħad hemm prinċipji oħrajn li forsi fuqhom ċertu Kristjani ivarjaw, ma daw l-erba' qatt ma jitbidlu. Kattoliki l-istess japplikaw, Protestanti l-istess japplikaw, l-Evanġeliċi l-istess daw erba' japplikaw, l-Ortodossi daw l-istess erba' japplikaw. Sewwa, allura dawn huma erba' li dejjem huma l-istess għal kulħadd. Issa waħda mill-affarijiet qabel meta inti tibda tistudja u dallhom ħanamlu studju aħna, trid issaqsi mistoqsijiet. U waħda mill-affarijiet li rrid nibdew nistaqsu hija din. L-imħabba talla kif taġixxi. Għax aħna magħrufin, suppost Kristu jgħidilna li aħna intom magħrufin minn l-imħabba tagħkom lejn xulxin. Amen? Jarfukom li intom tiegħi kif tħobbu lil xulxin. Mela, waħda mill-ewwel mistoqsijiet li nibdew nsaqsu hija din, il-Kristjani. Aħna. Alla jwedna li għax iħobbna jiddefendina. Il-Bibja mimlija wedet ta' Alla jiddefendina. Amen? Issa aħna nimitaw l-Alla, le? Efesin kapitlu 5 vers 1, per eżempju, eżis maħbuba imitaw l-Alla. Mela, ħanibdew nagħmlu naqra punti. Mela meta nitkellmu fuq l-imħabba hija kbira, tant hija kbira hija l-istess size ta' Alla. Imma waħda mill-prinċipju kunċetti ta' mħabba vera hija l-imħabba tipproteġi. L-imħabba hija protettiva. Love is protective of the ones that he loves. Amen? Badna ġaħġa sissa? ħanaqralkom, per esempio, żewġ skritturi. Per esempio, Alla ta' spess fit-Testament il-qadim, inkluż fit-Testament il-ġdid, jgħidilna li għandna għax inħobbu, niddefendu
lil dawk li ma jistawx jiddefendu lilhom infushom. Sennafti. Jiena niddefendi lil min il-ħatti ħorax inħobb. Amen? Salmi 82, vers 3, jgħid hekk kara, dan Alla qed jgħid lill-poplu tiegħu. Għamlu l-ħaq mal-miskin. Jiġifieri, do justice. Ġustizzja. Ma dak li huwa miskin. U mal-il-tim, min huwa l-tim? Mal-makus u mal-fqir għamlu s-sewwa. Amen? Mela se nafsit, Alla jrid, Alla li hu imħabba l-ewwel Ġwanni 4:8, Alla li huwa imħabba, iridna li l-imħabba tagħna tiġi espressa fi protezzjoni. Amen? Amen? Qed nifhmu xi ħaġa s-saħwa. Grazzi Ġesu. Mela jridna li aħna nipproteġu jekk aħna nħobbu vera. Vers 3. Bl-Ingliż tgħidlek defend the poor, defend il-fqir, and the fatherless, dawk li huma bla missier, jew bla om. Do justice to the afflicted, dawk li huma oppressi, imxi sew magħhom, jiġifieri għamel ġustizzja magħhom. Dawk li għandhom il-bżonn. And deliver the poor and the needy. U eħles il-dawk li huma l-fqir u dawk li huma fil-bżonn. Freedom from the hand of the wicked. Oh. Din il-tafni din hija l-lingwa tal-imħabba. Eħlisom min idejn il-ħażin. Amen. Iżajja kapitlu 1 vers 17, morru hemm. Iżajja kapitlu 1 vers 17. Kellimna int Spiritu Santu. Tejtek. Talmu għamlu tajjeb. Italmu, jew talmu, għamlu tajjeb. Fitxu dritt. Sewwu l-inġustizzi. Iddefendu l-tim. Aqbżu għall-armla. Alla jagħmlu dan? U biss ma jagħmlu? Aħna wkoll. Dan huwa x-xogħol tal-Kristjan, taf li dan huwa x-xogħol tal-bniedem tal-Alla? U meta jagħmel hekk taf kif qed jagħmel? Qed juri l-imħabba. Verse 17 jgħid, learn to do good, seek justice, rebuke the oppressor. Ismaħħa di, rebuke the oppressor. Rebuke the oppressor. Defend the fatherless. Plead for the widow. Fil-ktib ta' Ġeremija, kapitlu 5, morru hemmhekk, Ġeremija 5, naraw vers 27 u 28. 27 u 28. Alleluja. Grazzi lilek Spiritu Qadis. Li inti tallimna is-sewwa kollu. Amen? Bħal qafas bla safar mimli, hekk djarhom mimlija serq. Għalhekk kibru, jew kella l-espressjoni Maltija kibritilhom rashom, u stanew, simnu u tlibsu sabiħ. Issa għamlu żejjed ħażen. Issa għamlu żejjed ħażen. Ma jagħmlux il-ħaq. Ġifieri ma jimxux bis-sewwa, mhux qed jagħmlu ġustizzja. Id-dritt tal-iltim jisqu u l-kawża tal-fqar ma jaqtawx. Bħal qadarkom bl-Ingliż għax il-Malti kultant titqal mill-Ingliż għalija almenu. As a cage is full of birds, so their houses are full of deceit. Therefore they have become great and grown rich. They have grown fat, very full of pride. They are sleek. Yes, they surpass the deeds of the wicked. They do not plead the cause.
the cause of the fatherless, yet they prosper, and the right of the needy they do not defend. The right, id-dritt of the needy they do not defend. Fil-ktib ta' Ġeremija 5 vers 28, Alla jċanfar il-poplu tiegħu għaliex ma qabżux għad-drittijiet ta' tiegħu. Wow. Alla huwa l-istess il-bira illum u għalejja. Issa Alla jgħid f'ħafna postijiet fil-Bibja li l-imħabba vera tipproteġi. Amen? L-imħabba vera tipproteġi. U aħna msejħin biex nkunu bħal Kristu, bħal Alla, biex nipproteġu. X'nipproteġu? Issa ngħidilkom kif u b'kif. Nipproteġu il-Vanġelu. Nipproteġi il-Vanġelu. Ix-xandir tal-Vanġelu. Tipproteġi, kif rajna f'daw l-Iskrittura, lill-armla jew lill-armel. Tipproteġi l-dawk li huma oppressi. F'pajjiżna, dawk kollha fl-Iskrittura, tipproteġi lill-orfni. Tipproteġi l-tfal fil-ġuf. Tipproteġi lil dawk li m'għandhomx vuċi. Dawk ukoll huma tfal fil-kindergarten biex ma jiġux imċabsa bil-ħmiġ undottronati. Huwa xogħolok Kristjan li tipproteġġihom. U jekk tala għajnejk Alla jżommok kontabbli. Tipproteġi il-Knisja. Mhux Alla jipproteġi l-Knisja? Minuta, se ngħidilkom kif tipproteġi. Tipproteġi. Tipproteġi lil familtek, il-wliedek. Alla jippretendi lil missirijiet jipproteġu lil familtom. Jipproteġi il-min qed jiġi makkes, bulijat. Dik hija dak li Alla jgħidulu ġust, ġustizzja. Ħadd m'għandu dubju min jgħid li huwa Kristjan li Alla huwa mħabba. U naħseb ħafna fid-dinja volja huma forsi mhux bil-fors kulħadd huwa Kristjan, però kulħadd tinżillu tajja pasel meta tgħidlhom Alla huwa mħabba. Imma anke jekk naqbad fuq l-imħabba biss, l-imħabba ma jfissirx gwi u tagħmel kull ma trid u kollox jgħaddi, għax Alla l-imħabba vera hija ġusta. Għax inkella Alla jiġi inġust u korrott. Hello? Aħna l-imħabba tal-Alla tallimna li għandna nħobbu l-ledewa tagħna, vera? 100%. Imma jekk l-ledewa tiegħek iduru lej uliedek, biex jisawtuhom, jabbużawhom, jindottrinawhom bil-ħmiġ, jaħħajġekjawhom, jedduhom, jibbulijawhom. Ħadd pjaċir dil-ġimgħa meta smajt il-Prim Ministru li tkellem kontra dak il-bullying li sar fil-belt. Dik waħda minn 1000 ta'. Għax għallaqqas iħossu komdu issa li ħalli t-tifla tiegħu tmur il-belt. Nista' ngħidlek għażiż Prim Ministru laqqas għandu jħossok komdu tibgħat l-iskola. Ħafna mill-bullying mhux qed isir il-belt, qed isir l-iskola. U nifmek u naqbel miegħek. Proset li tkellimt. Imma x'għamel il-Prim Ministru? Għax uħobb il-bintu semma leħnu. Bħal mandu jagħmel kull missier. Bħal mandu jagħmel kull leader ġenwin. Bħal mandu jagħmel kull pastor ġenwin. Kol mandu jagħmel kull minu leader spiritwali ġenwin. Jitkellem biex jiddefendi lil dawk li m'għandhomx vuċi. Jew jiddefendi lil dawk li m'għandhomx pjattaforma biex jitkellmu. Għax forsi vuċi għandek, imma forsi mhux ħad instema' l-vuċi tiegħek. Amen? Grazzi mulej. Immissa jekk l-għadu tiegħek jieħu rwol fejn qed ipoġġilek il-uliedek fil-periklu tal-mewt. Fil-periklu ta' xi marda.
fil-periklu ta' xi li weġġalhom ġisimhom, jien naf ikollhom xi accident. Li jissinti kif ħares lejn l-għadu meta inti tittimxi bl-imħabba. Issa titbidel l-istorja. Ħantikom xenarju. Mela għajn għamlu mod inti għandek familja u għandek tifla żgħira ta' 5 snin. U inti jidħollok ħallil u inti Kristjan jew Kristjana u inti taf li tittimxi bl-imħabba mal-għadu. Imma ħallil daħallek ġodarek issa, sakemm għadu barra u mhux qed jiddidli l-familja tiegħi u ħajti, jew id-dritt sagro sant Alla li Alla tani u li għandi sagro sant dritt niddefendi. Issa kif inħares lejn dak il-ħallil, ħanħares lejh totalment differenti. U dak il-ħallil mhux ħanħallih u jidħol ġol kamra tas-sodda ta' binti ta' 5 snin u jrejpja jeli għax nimxi bl-imħabba. Li kieku jiena nagħmel hekk, it-tifla tiegħi apparti li ħatiġi terrorizzata, ħatiġi terrorizzata doppju. Għax waqt li ġiet irrejpjata, abbużata minn bniedem mostru barrani, il-amaġni kif issa tħares lejn missiera ukoll jitterrorizza kif il-papa taħallija qed iħalli dan għaddej. U ma jgħid xejn. Daw seħħu f'pajjiżna. Daw seħħu daw l-affarijiet f'pajjiżna. U l-papa tabbalalu li ju għala xina rrid nimxi bil-mħabba. Senna ftit. Inti bħala missier kap mexxej spirituali l-ewwel ma tittimxi bil-mħabba lej dak li Alla fdalek. U tiddefendihom b'mod dritt għaddis sagrosant u tiddefendihom mill-predaturi imxajtina. Għax issir kompliċi tal-ħażen. Il-bniedem li ma jgħid xejn kontra l-ħażen isir awtomatikament kompliċi tal-ħażen li qed isir. Spiritu Santu, kellimna. Għadna qed nimxu bl-imħabba? Għadna qed noperaw bl-imħabba saw? Let's go, mela dubju. Mela bħalma ftit ilu kontettilkom, jekk inti xi ħadd jiġi jeddidlek familtek, ħajtek, id-dritti tiegħek, quddiem Alla min Ġenesi sal-Apokalissi imkien Alla għallek m'għandekx dritt tiddefendi d-dritt tiegħek. Laqqas darba. Għandek dritt jekk trid id-dritt tiegħek ma tużax. Battu għad differenza? Għandek dritt quddiem Alla li d-dritt li Alla tak f'ċertu ċirkostanzi ma tużaħħomx. Imma dak id-dritt dejjem jibqa' tiegħek. Qed taqbdu xi ħaġa differenza sa? Amen. Ejn nagħmlu mod inti għandek ħabib. Ħabiba. U intom toħorġu flimkien, tħobbu tqattaw flimkien toħdu pjaċir. Ma f'daqqa waħda dal-ħabib jew dal-ħabiba qabżitlu ċinga. Bada jagħmel il-ħażen. U issa dal-ħabib sar joppressa lill-ħbib l-oħra tiegħek. Issa lill-ħabib li qed joppressa l-ħbib kollha l-oħra tiegħi. Issa ħaniqaflu. Issa r-relazzjoni tiegħi ħad titbiddel. U anka Alla titbiddel. Alla ma jħares lej dak li abbuża u li dak li qed jiġi abbużat bl-istess. Wieħed isejjaħlu ħati u l-oħra isejjaħlu innoċenti. Wieħed isejjaħlu monstru u l-oħra isejjaħlu l-vittma. Għax inkella li kieku Alla ma jagħmilx hekk, Alla l-iktar wieħed korrott li hawn fid-dinja. U mhuwiex korrott. Alla huwa ġust. Amen? Halleluja. Mela meta inti il-ħażen
x'imkien lajn jinqatalu. Il-lajn tal-ħażen x'imkien jinqata'. U dak hija meta ħajtek tiġi medda, meta familtek tiġi medda, meta pajjiżek jiġi meddet. Mhux għax jgħajruk, mhux għax xi ħadd mexa b'mod inġust miegħek, qed nitkellmu issa fejn hemm theddida serja. Ħafna mill-Kristjani, bla dubju, jixtiequ li bħalma tgħid l-Iskrittura li dejjem nimxu bil-imħabba u l-paċi u qatt ma jkun hemm daw l-affarijiet iseħħu fil-ħajja, ma r-realtà ta' din id-dinja aħna ngħixu li daw l-affarijiet isiru. Għalhekk inti Alla sew l-idea tal-Alla u li ħaduha mill-Bibja, għalhekk għandna armata, għalhekk għandna pulizija. Li kieku aħna kieku l-ġustizzja qatt ma tiġi użata jew utilizzata, mela żarma l-korp tal-pulizija. X'qed jagħmlu hemm? Neħħi l-armata. Ħafna Kristjani huma pulizija, hemm ħafna minnhom, grazzi Ġesu, jiġu River of Love. Hemm Kristjani oħra li huma pulizija jmorru komunitajiet oħra, jħobbu lill-Alla. Imma jaqdu ġustizzja, mhux qed jaqdu s-servizz tal-ġustizzja biex jaraw li seħħ ġustizzja ma' kulħadd indaqs l-istess ugwaljanza. Amen. Almenu dak huwa id-dmir tagħhom. Dak huwa xogħolhom, amen. Il-pulizija, inkella jekk il-pulizija ma jiġix hekk, jiġi korrott u jekk inqabad jispiċċa jeħel xi pina ħabs. Amen, għax inkella ma jkunx qed jagħmel is-servizz tiegħu sew. X'inhi l-ġustizzja? Meta aħna ngħidu ġustizzja tfisser li tkun fair. Li tkun fair. Meta jkun hemm ġustizzja tfisser kulħadd jieħu dak li ħaqqu. Amen? Alleluja. F'Malta kulħadd suppost jiġi trattat indaqs. Ugwaljanza. Kulħadd għandu l-istess livell ta' dritt. Id-dritt ta' x'temmen. Id-dritt tipprattika. Id-dritt ta' reliġjon. Id-dritt tal-assembli biex intaqa'. Id-dritt li jkollok ħajja, li tfittex ħajja li lilek tagħmlek kontent. Make sure li l-kontentizza li tfittex biex ikollok inti ma tkunx tadiqa għal ħadd ieħor, ma tistax inti tgħidilha kontent jekk inti tkun miżeru. Ġifieri l-kontentizza tiegħek ma tistax iġġib miżerja lil ħadd ieħor, għax inkella tiġi inġusta. Qed nitkellmu dejjem għad-dritt individwali. Jiena kontent jekk noqgħod nimxi fuq seq waħda, jiena kien kun kontent. Jiena kienu peċin, noqgħod nimxi fuq seq waħda. Hekk jiena kontent. Issa jagħmlu xi min wara di. Sewa. Imma jekk neġi ngħidlek jiena kontent jekk kull darba li nimxi nilfislek il-kallu, dak jagħmilni kontent. Stanna ftit, senseni. Il-kontentezza tiegħek jiġifieri hija li tagħmel il-miżer u xi ħadd ieħor. For example, qed naqbdu xi ħaġa żgħira. Aqbes fuq seq waħda, trix toqgħod taqbes fuq widnejk. Mhux problema. Sewa imma ma tista' mkien b'xi mod id-dritt tiegħek taħseb xi darba li hu iktar importanti mid-dritt tiegħek. Amen. Għandek id-dritt f'Malta li kif jgħidu bl-Ingliż pursue your dreams li inti tmur għal-ħolm tiegħek li tilħaq achieve il-ħolm, twettaq il-ħolm ta' ħajtek. Għandek id-dritt tħobb lil min trid. Tista' tħobb raġel, tista' tħobb mara, tista' tħobbhom it-tnejn. Jekk għandek ħafna mħabba, tista' tħobb l-arka ta' Noja kollha. Ftit snin ilu, ħanilkom xi ħaġa ħadet u fuqha. Għax mhix saddaħ kemm ħadet u fuqha. Mela jiena naf nies li jaħdmu l-isptar. U daħal bidwi
l-isptar emerġenza bil-parti privata tiegħu minfuħa u fjammata. Għax mar jesprimi l-imħabba tiegħu ma' baqra. Dik hija ġraja vera f'Malta. Mela. Għandu dritt mela. Mela. Bestjalità teżisti f'Malta. Għaw pajjiżi fejn jridu jġibu liġi. Ara li ora. Hello! Għandek dritt povra baqra? Qed tisraq id-dritt tal-baqra. Nispera għalmenu ftemtu għamiltu xi tip ta' agreement. X'inkella jiġi rape. Nispera li ma rakx il-barri. I'm glad li titqu imma hija vera, believe it or not. Hija storja vera f'Malta. U min jaf kemm hawn minnhom u qatt ma nisimgħu minnhom. Trid ħobb debba żiemel ħmar u tmur miegħu, no problem. Make sure li mhux iż-żiemel tan-neighbor. Ovvjament, mhux qed ngħidha mill-punt di vista tal-lata. Daw l-affarijiet jibbatuk l-infern u jimluk bid-demonje, letteralment. Bestjalità timlik bid-demonje. Ma importax. Imma għandek dritt. Għandek dritt tgħix fejn trid. Tista' tgħix ġo villa u ġo kaxxa tal-kartun. Tista' tgħix tilbes li trid, titkellem bil-lingwa, il-libertà hija kulħadd. Basta il-libertà tiegħek ma taffiċċi il-libertà ta' ħadd. Amma dik hija l-liġi ta' Malta. Fatti dik hija liġi tal-pajjiżi demokratiċi mod assolut fid-dinja. Imma kull għażla issa ma jfissirx għax inti tista' tagħmel li trid bid-dritt tiegħek, ma jfissirx li m'għandekx konsegwenzi. Kull għażla fil-ħajtek hemm konsegwenza. Jiġifieri għal min mar ma' baqra, ma' kelb, ma' ħanżir, il-konsegwenza skopra x'inhi wara. Amen? Sewwa mill-att sesswali għax hawn affarijiet li hemm min utilizza d-dritt tiegħu u ġallu xi ħaġa li jali sal-lum b'dak li għamel bil-ħajja tiegħu. Bħal min ħad droga, bħal min ipejjeb, bħal min kien jixrob, jiġi maħkum, orrajt, għandek il-libertà tista' toqgħod tixrob il-whisky minn filosofija, ma tafx ħajġrilek. Ġismek ħajditorja, ħajabdek rux ma ta' mart. Għandek dritt mażgur, no problem. Basta ma tistax balla l-whisky lili. Ma inti titoqgħod tisab minn filosofija. Amen. Alleluja. Semmek, no problem. Kulħadd jgħid, no problem Joe. Halleluja. Imma kull għażla u kull dritt li inti tuża għandek il-konsegwenzi għal-jum. Amen. Xi wħud konsegwenzi f'din il-ħajja, xi wħud konsegwenzi fil-ħajja li ġejja u xi wħud fit-tnejn. Amen. Issa l-Kristjani Alla qatt ma jwaqfek milli tiddefendi id-dritt tiegħek. Qatt. U jistgħu imma tista' jekk trid ċertu drittijiet tgħid ħanħalliha tgħaddi di. Ħanala għajnejja. Ma rridx noqgħod nagħmel fass, ħalliha hemm affarijiet li l-mulej qalli li ħajġru għax jien ta' Kristu whatever, allura ħalliha. Fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 25, Pawlu l-Apostlu li ġi Malta, ta' fuq li ġi Malta? Pawlu ġi Malta propju għax rrid juża ta' ċittadin Ruman tiegħu. Li kieku rrid se taskansa dan il-vjaġġ kollu turbulanti, jispiċċa ġar kollu mdita, ġo l-imdina, id-daqqitu l-biżatu l-maltempat li għadda minnhom, se taskansadi għax fl-Atti tal-Apostli kapitlu 24, waqt li kienu qed isawtuh, allora moj, intom xintu taf li jiena Roman għandi dritti jiena ċittadin. Allora Roman. Mela jaftaħ għalluħ għax dan d-drittijiet ma nsax insawtu Roman. Għax dan huwa ċittadin Roman. Allura mela mur libru.
Alla ma sawa, l-ewwel abbużajtuni, u se tidil mur nagħlaq imma lem, għalhom le jien issa rrid nappella. U marant il-pulizija. Għallhom irrid immur qudiem is-supretendent, m'iniex kontent bik biss. Għallhom ħa nappella lil Caesar. Era jien fil-Bibja qiegħda. Dan dritt li ħafna drabi Pawlu kellu ħafna drittijiet bħal kulħadd li ma tulizzahomx. Imma din utilizza għal da dritt irridu. Issa, number 1, rridu għax Alla kellu pjan. U meta inti tuża d-drittijiet tiegħek, u anke meta d-drittijiet tiegħek jiġu mawġa, xorta Alla jrid li dak il-pjan li jseħħ ikollu pjan redemptive. Are you understanding that? Ġifri fl-axħar mill-axħar, Alla ħajħu l-glorja minna, il-Vangelo ħaj xandar, imma d-drittijak u kol tkun ħattu u ma jkunx għamilt qattra dnub. Amen? Halleluja, grazzi Ġesu. U Pawlu hekk għamel iġġila da drittijaw bħala ċittadin tal-Unjoni Ewropea. U għalem, dan huwa drittijaj, m'intix ħassikkitni, għandi kull dritt inxandar, għandi kull dritt li jiena tiġi trattat ħażin itkellem fuqha. Amen. U laqqas siktu darba l-Ispirtu Santu. Amen. Issa, f'da kollu, tirid ikoll jidħol l-erf tal-Ispirtu Santu. Għax hemm drabi fejn inti Alla ħajjgħidlek bħalissa ridek siket. Bħalissa ħalliha tgħaddi di. Imma għadi jista' titkas li xi darba Alla jgħidlek issa ridek titkellem. Bħalissa issa ridek issemma leħnek. Amen? Amen? Allura hemmhekk jirrikjedi l-erf tal-Ispirtu Santu. Alleluja. Kif aħna il-Kristjani għandna niġġieldu għad-drittijiet tagħna? 1. Aħna l-ġlieda tagħna qatmija bil-pon. Qatmija bis-sejf, jew bil-mus, jew bil-revolver. Aħna dak qatt ma niġġieldu hekk. Bħala Kristjani qatt ma niġġieldu hekk. Amen? Jekk m'intix soldat parti minn xi armata, u ovvjament tiġi mibawt fuq xi gwerra u ovvjament hemmhekk ħajkollok tispara. Għax jekk ma tisparax inti, jisparaw lilek. Alleluja. Imma pija u ovvjament da bħal pulizija. Pulizija jista' jiġi magħti arma u biex jiddefendi lill-imsejken l-oppressat jew anke lilu nnifsu jista' jispara. U ma jkun qed jikser l-ebda liġi u laqas ikun qed jagħmel dnupijiet quddiem Alla. Qed tifhmu xi ħaġa żgħwa. Amen. Taf li inti riċenti f'Malta kien hemm każ fejn xi ħadd daħal pereżempju fuq id-dar ta' xi ħadd biex jipprova jweġġew jew jirrejpja xi ħadd u ma nafx kienet serqa u jew sparawlu jew u ma weħel assolutament xejn. Għax dak x'qed jagħmel qed jiddefendi id-dar tiegħu u d-drittijiet tiegħu. Amen? Ma weħel xejn, u laqas quddiem Alla dik il-bniet ma għamlet l-ebda dnub. Amen? Qed tifhmu Alla? Aħwa, grazzi mulej Alla żgur dejjem jifhem. Alla jifhem dejjem. Alleluja. Mela, aħna l-battalja tagħna hija dejjem spiritwali. Amen. Sfortunatament ix-xitan bħalma Alla juża lilna, Alla ix-xitan ukoll għandu l-pupazzi tiegħu. Jiena pupazz, imma pupazz għall-Ispirtu Santu. Għax jiena kuljum ngħid il-Alla biex jużani u biex nagħmel rida tiegħu. Imma hu ħafna fid-dinja jagħbodu lill-Alla u jagħbodu dak kollu li Alla jħobb. Amen. Allura il-battalja tagħna hija number 1 hija spiritwali. U rridu nżommu f'moħħna li anke min qed jagħmellek id-deni lilek qed ikun inġust miegħek, qed ikun aħdar miegħek, kattiv, fil-veru sens tal-kelma dik il-persuna hija maqbuda mid-demonju. Hija l-verità. Għax Alla qatt mu ħajamel hekk, Alla huwa mħabba, Alla ukoll għandu paċenzja mal-ħażin, jagħtih ħafna ċans. Imma d-demonju le, d-demonju jiġi biex ikisser ifarrak u biex joqtol u biex jivvendika minnek, ruħu minnek. Qed tifhem? Allura inti l-ewwel ħaġa m'għandek tagħmel ma li tara xi tip ta' inġustizzja u l-ewwel arma itlob. Amen? Fit-tieni Korintin kapitlu 10 morru hemmhekk malajr. Xejn ġdid naħseb din imma ħanaqrawha. Tieni Korintin kapitlu 10. L-Iskrittura tgħidilna minn vers 4
Halleluja. Qed tieħdu pjaċi? Qed taraw xi ħaġa differenti llum? Vers 3, tassew li aħna ngħixu fid-dinja ma nissarawx bl-armi ta' din id-dinja. L-armi tagħna għal ġlied mhumiex tad-dinja, iżda għandhom il-qawwa tal-Alla biex jiġarfu l-fortizzi. Aħna nwaqqgħu kull argument. Insomma, nafaq. Mela l-ewwel battalja tagħna aħna nafu Efesin kapitlu 6 vers 18 hija battalja spiritwali. Please tagħmel xejn qabel ma titlob. Full stop. Amen, għaxin inti żgur bħala Kristjan m'intix ħad toqgħod tiġġieled kull waħda li jsirlek. Imma ħajkun hemm drabi alla fejlek hawnhekk iridek titkellem. Hawnhekk iridek tiddefendi ħda trid. Speċjalment meta hemm uliedek fin-nofs, meta hemm is-sekurtà u l-protezzjoni ta' familtek fin-nofs, Alla jridek, hemmhekk titlobx, hemmhekk kaqbad waġixxi. Amen. Qed ngħidlek titlobx ifisser għax Alla tiġaqallak li hekk iridek tiddefendi lil min hu dgħajjef. Amen. Immaġina inti qed tara xi ħadd Alla ħarsqat qed jabbuża tifla jew tifel u inti tmur titlob Lord, what should I do? Inti all right jew. Qed tifhmu? Allura ġifieri Alla tiġaqallek iddefendi dik il-povra tifla, iddefendi dak it-tifel. Amen. Halleluja. U dawn l-affarijiet isiru fi skejjel f'Malta. Iddefendu lill-ulied Malta. Għax il-ħmieġ ta' indottrinazzjoni li qed iġibu fuqhom u ħafna f'hom magħluq u ma jgħidu xejn. Huwa hekk kif irid id-demonju. Di ħad tkun diffiċli. Imma ssir naqra iktar faċli jekk inti taraf li dak il-persuna li tagħmilek id-deni huwa il-pupazz tad-demonju. Mela, trid tħobb il-persuna u anke tixtieq li jsalva u jara l-verità. Meta nemmlu li l-eternità u l-abbissi huma għal dejjem mhux xajta ta'. L-abbissi tal-infern huma għal dejjem għal dawn in-nies ta'. L-infern mhix ċajta ħwata. Tgħidli int kif tafu bl-infern toqgħod beżza bl-infern. Jiena llum laqqas ara ma tifhimniex ħażin. Laqqas għandi bżonn il-Bibja li nemmen li għamil fehm. Tant rajt xjaten nies jimmanifestaw mid-demonji. Laqqas għandi bżonn skrittura oħra, biżejjed minn fejn ġejjin daw ix-xjati. U dak mart mentali. Nemmen li hawn mart mentali. Però sfortunatament peress li ħafna ċaħdu l-Kristu, min għandu d-demonju mbagħad jgħidu li għandu mart mentali. Mbagħad ismani, jekk ikollok id-demonju mhux mart mentali biss ikollok minn kollox mart. Amen? Mela ħobb dik il-persuna u għalhekk titlob għaliha l-ewwel ħalli tinħeles mill-ħakma tad-demonju għax ix-xitan kif jgħidlek it-tieni Timotju kapitlu 2 vers 24-25 qed tagħmel ir-rida tad-demonju dik il-persuna mingħajr ma taf. Laqas taf li qed tpaxxi lid-demonju li qed tagħmel. Laqas jafu ċertu nies il-liġijiet li jridu jgħaddu pajjiżna qed ipaxxu lid-demonju. Laqas jafu ċertu nies li ċertu tal-lim li qed isir fl-isker ġewwa Malta qed ipaxxu lid-demonju. Mela jitolbu Kristjani. Itolbu. Number 3, x'tagħmel? Mur iffaċċja dik il-persuna. Mur iffaċċja. Mur tkellem magħha Mattew kapitlu 15 hekk tgħidlek, kapitlu 18 hekk tgħidlek. Kapitlu 5 tgħidlek jekk inti kollok xi każ, mur iffaċċja dak li huwa ta' kontrik, ikkellem miegħu. U jekk tista' prova rranġa l-affarijiet, imma ngħidlek. Hemm affarijiet, hemm ċertu nies li ma jridux jirranġaw l-affarijiet. Mela ħajkollok tmur quddiem il-ġustizzja. Jiġifieri inti mhux l-ewwel pass. Le, l-ewwel pass itlob. It-tieni pass ħares lejn dak il-persuna li huwa vittma pupazz tad-demonju. It-tielet ħaġa, ara jkollok ċans intaqa' ma' dak il-persuna. Jiena f'daw il-12 sena minn mindu bdiet l-valanga ta' ħmiċ u gideb sfrenat li d-demonju qed jiġi mikxuf u Alla qed jikxef il-gideb tad-demonju u kollox ħajġi ġudikat waħda wara l-oħra kollox. Ara għax taħsbu li Alla mhux qed jara dawn l-affarijiet. Imma f'daw il-13 sena, f'12 sena, 3 persuni differenti ġew jitolbuni maħfra
Qudiem il-pulizija. U taf x'għamiltilhom? Number one, qabel ma ġew jitolbuni u ġew jiffaċċjawni, konti ġed nitlob għalihom. Sewwa, u ħfirtilhom qudiem il-pulizija. U tlabt magħhom fil-veru sens tal-kelma u berikthom. Bis-serjetà. Imma hemm nies li għax huma kisħa dardira bil-Malti, tista' tibatilhom ejja nirranġaw l-affarijiet. Ma jridux. Ejja niltaqgħu nitkellmu. Ma jridux. Ġustizzja. Amen. Jiena u int qatt m'għandna nfittxu vendetta. Stenna ftit x'inhi differenza bejn ġustizzja u vendetta? Jisi Alla poġġa il-ġustizzja fil-Bibja, fil-dinja poġġa l-ġustizzja. Għalhekk poġġa l-imħalfin, għalhekk poġġa il-sistema ġudizzjarja. Sewwa. Imma li inti tfittex tgħid issa la naraħ fil-belt jew la naraħ jew la nara muntih daqqa ta' ponn, u tgħid kemm naqla. Se nafti. Apparti li qed tikser il-liġi, mela inti għandek vendetta f'qalbek. Se nafti. Qgħod attent għax ħadd mur l-infern miegħu. Vendetta ma tistax fittex. Li nixtieqlek id-deni ma nistax infittex. Għalhekk il-mulej jgħidlek titlob għall-għadu tiegħek. Għax ħajkun hemm minnhom mhux kollha. Ħajkun hemm minnhom li ħajndmu. Amen? Kemm hawn minnkom hawnhekk tiġu hawnhekk River of Love xi darba kontu taqlaw lil ħamalili fuq il-Facebook kollu jdejkom. Illum ma' 1, 2, 3. Illum ma' 3. X'qegħdin tagħmluha? Naf li għaw iktar imma l-lum peress li l-erba. Imma għalix, għax intom Alla appartijin min jaf kemm kien hawn min talab għalik. U qalbek radbet. U minn flok doqt il-ġustizzja talla, doqt l-imħabba u l-ħnina talla. Għalhekk Alla jgħidlek nippreferi l-ħnina fuq il-ġustizzja. Imma ċertu nies xorta ħajbsqu għall-ħnina mela mur il-ġustizzja. Amen? Alleluja. Mela jiena u inti qatt ma nfittxu vendetta. Mattew 5 tistgħu taqrawha. Qatt m'għandek tinsulta lil xi ħadd li insultak. Jiġifieri jekk xi ħadd jgħajrek. Dak il-ballerin jgħidlu praise the Lord. U tex kemm hu bravu fil-ballet? Amen. Jgħidlek dak li rqiq, praise the Lord, hallelujah. Thank you, Jesus. Dak li jħobb jidher inti tħares. Dawk huma ċuċċati u ġarment ċertu nies li jkunu naqa' vojta jridu jinplew b'xi ħaġa. Bil-ċuċċiżmu tagħhom stess. Ma jimpurtax, dawk toqgħodx tajjarhom u tinsulenthom. Ħawdhom biċ-ċaj. Illum it-tifel qalli pa għalli l-lum għalli għala xaħġa tal-iskola, għatlux inqalli. Għalli xaħġa beda jgħajjerek miħaj. Għatlux għallek. Għalli jinti għetlu, darboħra jgħidlu kompli, nu pieċi. U darboħra jgħidlu, iġviri inta tara l-video sal-papa tijaj. Wow, praise God. Kompli għarom iktar. U għajdli, u kompli għarom iktar. U bat għajdlu ġviri inti follow, u għed mill-followers tal-papa tijaj. Thank you, praise God, keep it up. Għajd liktar fuq il-papa. U tex kem bedajt palkom. Do you understand? Għallimtu, blajnur dalla, kif daw l-affajt ma jaffetwawx, jafu li bħala kristjani ħana għani ġumajra u persekwitati u dejjem bil-gideb. Dejjem bil-gideb. Għattifem, imma kemm hawn nies li kienu bħal dak il-tifel, li miskin tifel li ġivvalenat minn ommu ta' ġifieri. Sewa, imma l-mula jħenna liħ ta' u anka l-ommu, għax it-tifel tiġarċiva l-Vanġelu, tiġandu l-kelma tal-la f'qalbu. Grazzi Ġesu, dak taf xed jiġrilu, meta bnidem jibda jaġixxi hekk taf xed jiġrilu, ikun Alla jkun qed jaħdem miegħu u qed jirreżistih. Qed tifhem?
Tifmu dak li qed jiġri, meta bniedem jibda jgħajjar u jinsulenta u juhu pjaċir bid-deni li jagħmel il-ħadd ieħor u mbagħad jgħidlek ċajta, dak ma jkunx bniedem sew, ma jkunx san hawn. Ma jkunx san. Liema bniedem san healthy, has a healthy view of himself and a healthy view of others, joqgħod jgħajjar u juhu pjaċir. Tkun sadist. U bniedem sadist huwa bniedem marit. Kapix? Tu għax tinsulenta ħlura, trattaħta u għed marit. Itlob għali. Kanna għali. Meta jajruni ma'kom, poġġi bil-qeda. Edlu minnu taħan ġib siġu. Ed li ktar. Istra, ida, sek, wow, prosit. Smajtu sew, kam għattoqtu xsib, kam għattoqt attent, jgħal. Illallu, prosit. Hemm ħafna iktar video, stit nibatom lok kollha. Għattifem, u għalek mbagħad Ġesu jgħidlek jekk xi ħadd jtik għata ħarta fuq xiex, on the right bl-Ingliż. Fuq il-lemin, għax dik tfisser li qed jitrattaw binqas minnhom minn għalihom. Allura meta inti ddawwar in-naħa l-oħra jgħidlu sena. Jekk inti ddawwar in-naħa l-oħra qed iġġibni fil-xejn li. Jiġifieri li jekk ma ffettwatekx, le kompli jara videos u grazzi tal-attenzjoni. Qed tifhem kif issa tfisser prattikament dak il-messaġġ bħal dak il-passaġġ li ħafna jikwotaw. Kull ma jfisser jadi jara, il-kunċett jew jfisser di, tagħmel qatt vendetta. Dak ifisser. Tagħmel qatt vendetta. Imma hemm differenza bejn vendetta u ġustizzja. Alla u Alla ta' ġustizzja. Alla u Alla ta' vendetta wkoll. Imma jiena u inti ma nistax nagħmlu vendetta, għax il-vendetta jġib Alla. Il-vendetta jgħidlek hija tiegħi. Amen, imma min jasal taħt il-vendetta tal-Alla mbagħad m'għandux amen wara ta' mbagħad daqshekk kaput. Bis-serjetà ngħidlek ta' fi-Ktieb tal-Lut kapitlu 12 jgħidlek ħallu l-vendetta f'idejja jgħidu l-mulej u hija xi ħaġa tal-biża' li taqa' f'idejn Alla nar. Jiena nippreferi dawk in-nies li jikdbu fuqi iduqu l-Kristu, jiġu jikpuwaw u jgħidu kemm kont tiblaħ. Ngħidulhom praise God, kom bħalna. Il-mulej tak il-grazzja tara. Dik nippreferi. Imma tajjir mod, imma meta issa teddet m'hemm ħajja fin-nofs, hemm it-teddid fin-nofs, hemm innoċenti fin-nofs, issa sena ftit. Hemm lajn x'imkien. X'imkien hemm lajn. U dak huwa dritt sagrosant li Alla tani u Alla jridni nopera u nutilizzah. Amen. Mela ħall il-vendetta f'idejn il-mulej. Għad fittex li inti tuħu tivvendika ruħek. Tifmu? Il-bnidem li għada Alla għad ma jista' jivvendika ruħu. Amen. Itolbu għalihom biex jindmu. Amen, grazzi Ġesu. Ħalli għax inkella ġej ġudizzju kbir u vendetta li ġej minn Alla fuqhom, jekk l-Iskrittura tgħid. Jitolbu li Alla jiftħulhom għajnejhom. Ħalli jindmu vera għax mhux qed jaraw eżis aħwa. Mhux qed jaraw. Hekk tgħid fil-Lut kapitlu 10 vers 30 għax aħna nafu minnu dak li qal tiegħi jienu li nħallas u wkoll jagħmel il-mulej mill-poplu tiegħi ħaġa tal-biża' li taqa' f'idejn Alla l-ħaj. X'jiġri meta inti qed tiġi trattat b'mod inġust? Qed tiġi persekwitat. Ovvjament kull persekuzzjoni hija inġusta. Imma hemm persekuzzjoni li aħna u jiena u inti għandna nittolleraw, imma bħal mednek l-ewwel meta issa tiġi medda jew ħajtek jew ħajjet familtek jew ma tistax oqgħod tgħid trid tagħmel xi ħaġa fuqha. U hemmhekk fejn Alla jridek tuża d-drittijiet tiegħek. Aħna mbirkin. Għax aħna rċivejna favur quddiem Alla li u Alla jaf li l-għadu jobodok, lilek jobodok id-demonju. Imma dak li Alla dak li d-demonju jġib kontra tiegħek, Alla dejjem idawru għal ġid tiegħek u għal ġid tal-Vanġelu. Amen. Halleluja. U jekk inti titratta, jekk inti tiddilja mal-persekuzzjoni b'mod ġust, mod għaddi sewwa, Alla jippremjak f'din l-art fil-ħajja li ġejja. Amen. Fil-Ktieb ta' Romani kapitlu 12, vers 14 tgħid hekk kara. Birku lil dawk li jippersekwitawkom, birku, u la tisħtu lil ħadd. Troddu lil ħadd deni b'deni.
ħajkun ħsiebkom fil-li tagħmlu tajjeb quddiem il-medmin kollha. Issa vers 17, minn vers 17 u 18. Jekk jista' jkun sakemm ikun ġej minnkom, sakemm jiddependi minnek, għejx fil-paċi ma' kulħadd. Tipprovax tidħol ġodar xi ħaġa u tifxaqlu xi ħaġa. Imma se ftit. Hemm nies li ma jridux jgħixu fil-paċi u jfittxu l-ħażin. Għax mhux dejjem jiddependi minnek li tgħix fil-paċi. Sfortunatament. Sakemm jiddependi minnek imma għejx fil-paċi. Fittex is-sewwa. 19 tivvendikawx ruħkom bidejkom, tivvendikawx. Eżistijaj, imma ħallu l-korla tal-la tameli. Għax hemm miktub, għalija hija l-vendetta jgħid il-mulej u jien inħallas. Imma Alla mhux imħabba. Eżatt, għax jħobb u jaqbes għal min huwa il-batut makkas u qed inġustizzja tiżilu, ħajaqbes għalih għax jħobbu. Jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ, ittibgħu. Min jikteb kontra tiegħi bil-ġuħ, tibżax jekk m'għandekx tiekol ejja u ntuk tiekol. Jekk hu bil-għaġġ isqih. Jekk tagħmel hekk, kun qiegħed tiġma' ġmar jaqbdu fuq rasu. Tħallix il-ħażen jirbħek. Iżda rbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Issa ħa nagħmel naqra disclaimer. Alla kif iħallsu u lil-ħażin. Għandna eżempji fid-dinja fejn Alla ħallas il-ħażin. Intom taħsbu li min jiġi kontra n-nies Alla jkun imbierek? Ikun fil-paċi? Kemm smajt stejjer? Però ħanajdilkom xtejt il-Bibja stess. Alla permezz tal-Ministeru tal-Apostli, u mhux biss ta' 12, imma wkoll tad-dixxipli li semmew fl-Atti tal-Apostli, kien hemm nies li ġew taħt il-vendetta u l-ġudizzju tal-Alla instantanjament. Kont tafu din? Number 1, Pawlu. Meta kien f'Efesu, meta kien f'Ċipru, ġol belt ta' Pafos, kien hemm wieħed li ġew kontra Pawlu u beda jwaqqaflu milli jinxandar il-Vanġelu u jinfluwenza pajjiż. Taf x'għamel Pawlu? Allu Alla jolqtok. U dak il-ħin għama. Alla maħabba ma? Eżatt. Waħda. Fil-ktib tal-Apostli kapitlu 12, vers 23, kien hemm kap li minn flok ta' glorja lil Alla beda jieħu l-glorja hu. Alla batlu anġlu u qatlu fil-post. Alla mhux imħabba. Atti tal-Apostli kapitlu 5 vers 1 u 2, sa 8. Ananija u Safira. L-Ispirtu Santu qatel il-Ananija u wara ftit sigħat qatel l-Ispirtu Santu lil Martu. Alla għamel vendetta u. L-Apokalissi kapitlu 2, għax ħafna jinsew l-Apokalissi. By the way, l-Apokalissi parti mill-Bibja. U Vanġelu ieħor. Il-Vanġelu ta' Ġwanni fuq Ġesu Kristu issa rebbieħ u rew renjanti. Fl-Apokalissi Ġesu kapitlu 2 dal-Apokalissi minn vers 18 sa 29 jagħti twissija lil Ġeżebel li hija influenza barranija li qed tikkorrompi u qed iġġib il-ħmiġ fil-Knisja fil-poplu tal-Alla. Jiġġudika l-Knisja u jċanfar il-Knisja tiegħu il-mulej u għandu xi jċanfar madwar id-dinja u madwar Malta speċjalment għax ħafna mill-Knisja għadhom redin. Talli tolleraw daw il-ħmieġ u Ġesu qal tajt ċans lil Ġeżebel biex tindem u jiena marratta u tfajta ġo sedda ta' mewt. U jeddet li anka joqtilha
joqtlila lill-ulida. Ġessu, mhux id-demonju. Għandu dritt Ġessu jagħmlu dan 100%. Huwa Alla. Huwa ġust. Alla ġieli qatel nies fid-dinja llum. Nemmen iva. Number one, jekk tal-apostli għandek storja ta' 30 sena tal-istorja tal-Kristjaneżmu. Jiġifieri mhux f'ġurnata ġrat imbagħad Alla tbiddel. Baqa' l-istess tat-Testament il-Qadim. Ara, kemm min għalija kien differenti? Le infatti issa sar iktar tal-biża'. Għax issa tak il-grazzja kollha biex tindem u xorta bżaqta. Għalhekk jgħidlek kemm tal-biża' li taqa' f'idejna Alla. Pawlu qala dik ta' mhux Ġuda. Għal dawk li jeżżu jfjettaw balla, qod attent li ma jmurux jisibukom ibsin ġeblada fil-sodda tagħkom. Jew maffeċ ġo xi karozza, jew maffeċ ġo xi mutur, jew maqtul ma jafux misteru ma jafux kif mitt. Ġraw daw l-affarijiet anka f'Malta. Imma Alla ma jħenx. Għajna ml-mot għandek 50 sena, ilu 50 sena jħenna lik, bizzejiet? Għajna ml-mot għandek 40 sena, bizzejiet? Għajna ml-mot għandek 30 sena, bizzejiet? Jekk għandek 10 snin, Alla mux għal 10 snin, ma naħsibx li ħajkun hekk, imma ma min għandu responsibilta u jaf x'inhu jsejjer. Iktar taf x'qed jiġrilu, iktar ma inti tgħid le għall-grazzja t'Alla, iktar qed tibbiż qalbek. U iktar qed tistieden il-vendetta t'Alla fuq ħajtek. Importanti. Issa morru fi ktieb tar-Romani kapitlu 13. Romani 13 jiġi wara Romani 12. Ma nafx jekk kontu xtafu għadi, ma xtaqt ngħidilkom. Jekk hemm xi ħaġa fil-Kristjaneżmu li ħafna Kristjani jimmissjawha hija din. Timing! Kulħadd jgħid timing. Jekk hemm ħafna areas fil-ħajja tiegħek kif tikber fil-Kristjaneżmu, din iċċekkja regolari. Timing. Mulej dak li trid nagħmlu. Meta? Għax jista' jkun dak li Alla jridek tagħmlu llum u tagħmlu ġimgħa d-dieħla too late. U jista' jkun dak li qed jgħidlek tagħmel ġimgħa d-dieħla u tagħmlu llum ħadd tiġi ħadd abbort il-pjan t'Alla. Timing. Amen? Kulħadd jgħid timing is crucial. Kruċjali. Mela number one, dejjem fittex il-Alla. Skont il-ktib ta' Ecclesiastes 3, Koħlet 3, x'tgħidlek? Timing. Hemm staġun, hemm timing għal paċi. Hemm timing għal gwerra. Hemm timing fejn tala ħalqek u ma tgħidx kelma. Imma hemm timing u hemm żmien fejn ma taqafx titkellem. Hemm timing fejn taqla fuq wiċċek. Imma hemm timing fejn tqum u tibda titkellem. Timing. Amen? Koħlet 3. Timing. Mela dejjem fittex il-mulej biex jagħtik l-erf għad-direzzjoni u l-ħin fil-ħajja tiegħek. Meta inti ħad tagħmel xi tip ta' aġir u tieħu deċiżjoni, smajt minn Alla fuq għadi? Fittixt l-erf t'Alla fuq għadi? Kellek xi konfermi mill-Bibja li dan trid tagħmlu tittaġixxi fuq għad il-ħaġa? Tmur kongruenti mal-Bibja? Tagħmel xejn li jmur kontra l-prinċipji tal-Bibja. Għax jarralek. Jiena Gordon Ġamanxe, inni 12 sena niġi mċappas il-gideb ta' ċertu nies bħal ta' Cyrus Engerer, Gabi Kalleja, MGRM, Ivan Martin. Il-gideb ta' Convergent Therapy, gideb u klim dispreġattiv u iktar gideb. 12 sena kont inni ma ngħidx kelma. Fil-bidu ta' sena l-oħra, komplew jerġgħu jkomplew, imma mhux għal xejn, għednilhom 100 miljun darba. Aħna ma nagħmlux l-ebda terapija. Aħna mod ngħidu lil dak il-ħadd li tgħidu intom u ikdbu.
Aġenda perversa diabolika maħmuġa li Alla ħajkondanna żgur. Żgur! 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 Il-ġelsa l-oħra bħal ma nagħmel kull jum nitlob. Mulej, x'ħan nagħmel fuq di? ċar. Mura l-gwerra. Din hija sena ta' gwerra. Imma żgur mulej. Iċempluli 4 avukati differenti. Pastor Gordon, daw in-nies allawna xebo jaqbdu miegħek u hija ovvja li qed jaqbdu magħkom River of Love. Ovvja. Allaw nisma' nixtiequ ngħinuk. U b'xejn. Sena ftit. Taħseb li dak huwa sinjal minn Alla? Mhux wieħed ta' 4. Morru fi ktib ta' Rumani 13 issa. Ħalli lill-Alla kulħadd jgħidha warajja. Ħalli lill-Alla juża s-sistema tal-ġustizzja biex jaqbes għalik. La ma waslitx il-ħnina tiegħu, la ma waslitx il-grazzja tiegħu, mela issa tasal il-ġustizzja. Amen. Issa aħna ngħixu ġew nazzjon più o meno suppost Kristjan b'xi mod jew ieħor. U r-regoli tagħna huma bbażati fuq il-Bibja tafu, amen. Amen. Fil-ktib ta' Rumani 13 ħanibda naqra minn vers 1. U ħanamilkom highlighting ta' ċertu affarijiet. Qed tuħdu pjaċi? Amen. Vers 1. Kull bniedem għandu jobdi lill-awtorità ta' fuq. Ovvjament, qed nitkellmu fuq awtorità ġusta għax jekk l-awtorità ta' fuqek tipprova tisforzak sewwa biex inti tiġħad il-Kristu, pereżempju, hawn awtoritajiet hekk fid-dinja. U għaw Malta jekk ma noqgħodux attenti jekk il-Knisja ma tqum fuq tagħha, toħdux qata li jsir hekk. U jibdew jiddettalkom pastors Kristjani, pastors rajja, mexxejja rajja, assessin saċerdoti, isfiet, taħdux bibar jiġu jiddettalkom xi pritkaw mill-pulptu tagħkom. Biex tiftakru dal-messaġġ. Mela kull bniedem u m'hemmx awtorità jekk mhix ġejja minn Alla. L-awtorità li hemm qegħdin hemm bl-ordni ta' Alla. L-awtorità qiegħda jiġifieri biex twettaq il-ġustizzja ta' Alla. Jekk tgħid l-imħabba murant is-salib. Il-Ġesu. Jekk tgħid il-ġustizzja murant il-liġi. Għalhekk dawk li jaħduha kontra l-awtorità jkunu qegħdin jaħduha kontra l-ordni waqfa minn Alla. U dawk li jaħduha kontra Alla jkunu qegħdin jiġbru kondanna fuqhom infushom. Dawk li jaħduha kontra Alla, dawk li jaħduha kontra Alla, ikunu qegħdin jiġbdu il-kundanna fuqhom infushom. Jibżgħu mill-awtorità mhux dawk li jagħmlu t-tajjeb, iżda dawk li jagħmlu l-ħażin. Trid ma tibżax minn ma għandu s-seta, għamel it-tajjeb. U jkollok it-tifħir minn għandu. Għax għaddejta Alla hu. Mela mhux il-passer biss il-għaddejta Alla. Mela jekk inti tuża l-ġustizzja, tista' iva tkun qed tuża l-Alla. B'mod sew. Għax huwa għaddejt Alla. Issa naf li hawn ġustizzji hawn awtoritajiet li huma korrotti, sfortunatament, ma f'pajjiż demokratiku suppost ma teżistix. Aħna Malta għandna ġudikatura ġusta dejjem. Ek niddikjaraw fi Ġesu Kristu. Għax mela, għax għaddejta Alla huwa l-ġid tiegħek. Mela l-għaddejja Alla fil-ġustizzja Alla melhom hemm biex jaqbżu għad-dritt tiegħek. Kulħadd jgħid, jaqbżu għad-dritt tiegħi. Jekk inti tagħmel il-ħażin nibża minnhom, mhux għal xejn il-kap iġib il-xabla. Dan il-kap, il-kapijiet, il-ġudikatura huma l-Ministru tal-Alla biex jikkastiga u jitħallas, mhux biex jorihom l-imħabba oħnina, biex jikkastiga.
L-iskrittura kontinuament tallimna min jirreġetta il-ħnina Alla ximis. Jiġi fuqu il-kundanna. Jitħallas min jagħmel ħażen. Amen, eżis aħwa? Mela, għalhekk inti dejlek tuħux il-liġi bidejk, ħalli lil Alla. U kif ħalla? Kif ħajnżel mis-sema ħajbaċċi sħaba kif? Alla appoġġa l-ġustizzja. L-ewwel ara kemm tajtkom passi kif aħna nibdew l-ewwel. Talb tħen, tipprova tiltaqa' tirranġa, ma xorta ħajkollok min ma jrid jafta. Hemm il-ġustizzja li Alla appoġġa. U jekk il-ġustizzja korrotta, taf xi ġilhom jekk il-ġustizzja korrotta? Jolqothom Alla. Jolqothom Alla. Għax Alla appoġġa l-ġustizzja biex jagħtu lil min huwa qed jiġi abbużat issewwa il-ġustizzja. U meta mbagħad immurant il-ġustizzja u jsir inġustizzja, miskin dak l-imħallef jew miskin. Amen? Grazzi mulej. Mela eżaħwa qatt ma nivvendikaw ruħna. Amen? Dejjem inħallu f'dejn Alla. Fejn inti tipproteġi d-dritt tiegħek wara li int tagħmel dak kollu li fittix Alla x'għandek tagħmel, issa għamel dak li Alla jgħidlek uża l-ġustizzja. Minti tagħmel l-ebda dnub daqshekk. Amen Alla, alleluja. Grazzi Ġesu. Fimni għadha l-passaġġ. Allura passer dik ta' Mattew kapitlu 5 li aħna rridu ndawru wiċċna u dik dak il-passaġġ morru oqra sew. Mbagħad nagħmlu lezzjoni fuq dak il-passaġġ biss. Dak kollu jfisser b'frażi waħda. Tieħu qatt vendetta. Tivvendika ruħek qal. Tajtkom eżempju, xi ħadd jgħidlek kontra l-pastor, ejlu grazzi tal-attenzjoni. Mhux toqgħod tajru. Simple say. Tuħux vendetta. Amen. Ħadtu pjaċi? Tallimna xi ħaġa? Glorja lil mulej. Ejja nqumu nitolbu. Għal dawk li intom qed taraw dal-messaġġ. U jalla tarawh, ixxerjaw ħaħwa mal-ħbib tagħkom. Inħeġġek. Alla ma jridekx li inti tintilef. Alla ma jridekx li inti taqa' taħt il-kundanna tiegħu. Ersaq lej il-mulej. Anke jekk inti xi ħadd li għajjartni provajt tivvendikani, jiena naħfillek. Int min int naħfillek. Sew jekk semmejtek u sew ma semmejtekx naħfillek. Tibqax webbes rasek. L-infern jeżisti vera. L-infern jeżisti vera. U da mhux għax qed ngħidu jiena Gordon Ġammanxie. U laqqas biss għax tgħidu l-Bibja għalkemm biżżejjed għalija. Mur ara fuq il-YouTube kemm hemm testimonjanzi ta' nies li kellhom near death experiences. Dawk biss ukoll idaħħlu f'qoxorda. Kemm ħaddhom tibqa' tgħid le mhux vera, le kollok rejjef. Jew tibża tammet il-verità għax taf li l-moment li tgħid iva il-bibjakku ikollok tinbidel. Allura inti tant inti kburi, tant ixxaħħamt, tant xxint bħalma tgħid il-ktib ta' Ġeremija. Laqqas trid m'intix kapaċi tumilja ruħek. U jekk inti weġġajt il xi ħadd, jekk inti weġġajt lili, jien naħfillek. Imma indem. Taf li jiena nista' naħfillek u inti xorta tmur l-infern? Mela. Għax Alla jrid jaħfillek? Alla jgħidli biex naħfir l-għadu tiegħi biex jien inkun ħieles, imma inti ma tkunx ħieles. Amen naħwa. Jekk inti titil dan il-Ġesu Kristu li huwa tant kbir u mimli maħabba u ħnina. Hawn xi ħadd illum jgħidli passi nixtieq nagħti ħajt il-Kristu llum molli jdejk, hawn xi ħadd. Daw kollha li jgħidinaw, għallejtu jdejk jew mollejtu jgħid tixtieq tolli jdejk, jew inti. Ejt il-Ġesu jiġi f'ħajtek. Il-molej joħobbok, għamilt jaħfillek. Anke jekk ħajjart li u ċappastni bil-gideb, tibżax. Alla kollox idawwar għal ġid. Amen. Ejdi talba warajja, ejni tolbu flimkien. Missi għaddis. Grazzi ta' ebnek Ġesu. Aħfilli mulej għaxin għaddini b'kontra tijak. U aħfilli minn qalbi fejnina fittixt li namel id-deni un weġġa l-nistijak. Jow il-dan il-bnidem, il-Gordon. Jow nis oħrajn. Fejnina kont kattif. Aħfilli mulej. Ma ħaqnix il-ħina tijak, imma ħenna lija. Jisobbini. Indur mit-triq tijaj ħazina. U nitolbok mulej biddilli ħajti. Aħfilli d-nubieti. Aħsilni bid-dem qaddis tijak.
Ġessu, nindem minn nubiet jessa stess. Użani għal glorja tijak. Ma rridx nibqa' aktar pupat tad-demonju. Irrid ngħix għalik mulej. Mulej qaddis illum naqta' l-linja u nibda ħajja ġdida fi Kristu Ġessu. Ġessu, inti l-mulej tiegħi u s-salvatur tiegħi, nemmen li inti mittalija fuq is-salib u permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni u fdejtni. Ejja f'qalbi u poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Billum il-qudiemin ta' Ġessu, nagħtilek kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Jekk di talba ta' minn qalbek vera, vera, illum salvat. Kompli jimxi mal-mulej, ibda qra l-Bibja, tkellem mal-mulej. Jekk weġġajt il xi ħadd, jew jekk xi ħadd weġġek, aħfirhom, itlob għalihom. Jekk taħseb li tiġi ħfirtilhom u provajt tagħmilhom il-ġid ċertu nies u forsi tibda tgħid għandi nuża l-ġustizzja jew le. Uża l-ġustizzja u mbagħad ħalli l-Alla jaqbes għalik permezz tal-ġustizzja. Amen? Imma qbija dejjem inti fittex li dak li jkun isalva l-infermi xċajta. Amen? Il-paċi magħkom, narakom il-messaġġ li jmiss. God bless you. Amen, halleluja. Ħadtu pjaċir aħwa.